Senjuri, nselmilkom u grazzi tal-li naqattu magħna mill-ġdid għall-programm Qribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq l-Istazzjon 1. Diġà dedikajna ħut mill-programmi tagħna, programmi preċedenti dwar ħidmet l-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż, il-Parlament Malti. Kol kemm aħna nafu li l-Parlament Malti l-iskop aħħari tiegħu, l-iskop ewlieni tiegħu li jilleġisla, li jkun hemm dibattiti, li jkun hemm diskussjonijiet interessanti dwar kif nistgħu nibqgħu nirriformaw il-liġijiet tagħna għal ġid tal-poplu Malti u Għawġi. Diversi individwi però min-naħa tagħhom qegħdin naraw kontinwament stajtu segwu fuq l-aħbarijiet fuq il-mezzi soċjali hawnhekk qed nirreferi għal Carol Aquilina, deputat nazzjonalista Carol Aquilina, li minn jum għal jum qiegħed kontinwament mhux biss jattakka lill-gvern iżda anke l-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż, inkluż il-Parlament stess. Issa lil Carol Aquilina ħanħallih ftit fil-ġen, għaliex anke min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut infex f'argument isteriku fil-konfront tal-Speaker fejn kien qiegħed mill-ġdid juri l-atteġġament deplorabbli tiegħu. Jidher biċ-ċar ukoll li bħal Mark Anthony Sammut qiegħed juża l-istess narrattiva, qiegħed jaddotta l-istess storja, l-istess ideoloġija li qiegħed jaddetta l-istess Carol Aquilina. Minħa tiegħu Mark Anthony Sammut kien qiegħed jagħmel diskussjoni, kien qiegħed jagħmel l-speech tiegħu, id-diskors tiegħu, però kien hemm diskussjoni mbagħad dwar kjarifiċi neċessarji li nqalgħu min-naħa tal-Speaker, min-naħa ta' Angelo Farrugia, is-sedja il-Kamra tar-Rappreżentanti fejn hemmhekk kienu qegħdin jiddiskutu kif jistgħu jikkorifikaw xi punti partikolari. Wara li nqala dan kollu qabeż Carol Aquilina, il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista. Minnaħa tiegħu, Carol Aquilina jidher biċ-ċar li qed idakkar nies bħal Mark Anthony Sammut biex jadottaw l-istess narrattiva, l-istess attitudni deplorabbli fil-konfront mhux tal-gvern din id-darba, però fil-konfront tas-sedja. Infatti, wara li nqala dan kollu, wara li l-istess speaker għallu ġifieri Angelo Farrugia beda jwissieħ għal darba 2-3 biex jieqaf bl-attitudni deplorabbli tiegħu, beda jwissieħ biex ma jkomplix. Però min-naħa tiegħu Carol Aquilina minflok waqaf għallu jekk trid, jekk hemm bżonn anzi oħroġni bil-pulizija. Din hija attitudni li jiena fis-snin kollha li insegwi l-Parlament u anke l-istess Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti kemm il-darba qal li qatt ma ra attitudni bħal din. S'issa smajtu dak li qed nispjega jien, però aħna kif nagħmlu dejjem mhux biss noqogħdu fuq dak li ngħidu aħna anzi kważi nurukom il-filmati ħalli intom stess tkunu tafu dwar dak li qed iseħħ kontinwament minn jum għal jum fil-Kamra tar-Rappreżentanti suppost fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Insegwu flimkien. Tabaċara mhux biss fuq il-Prim Ministru imma fuq hekk ukoll sur President li permettejt din il-ħaġa issir. Il-ġimgħa l-oħra. Hekk jogħġbok. X'inti tajt? Ħanejdlek. Fuq każ bin-nies ibras għall-qorti jistennew jgħaddu ġuri, ħallejt il-Prim Ministru jagħmel dikjarazzjoni bħal dik u ma waqqaftux. Permettili, hekk jogħġbok. Għamilt kumment fuq l-sedja ħaner wieġbek. Mela fuq il-kawtela u fuq ir-ruling. Il-periodu li jisir l-appell. Menix nitkontesta r-ruling. Teġax tagħmilha? Teġax tagħmilha tlek? Mhux bil-pulizija, qed teġax tagħmilha, ma għandekx il-kelma, iqaf. Hawnhekk kitwiet minn 79, bdiet tiġi bħal l-oħrajn. Ekku, u ngħiduha kif inhi minn jum għal jum inkomplu naraw kif qegħdin jaqgħu il-maskri u joħorġu l-vera kuluri ta' dan l-istess individwu qed nirreferi għal Carol Aquilina, l-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista illi ta' min ifakkar din mhijiex l-ewwel darba li qegħdin naraw din l-istess attitudni, anzi diġà dedikajna programmi hawnhekk fuq dan l-istess programm Qribna fejn mill-ġdid irġajna rajna kif qiegħed jattakka kontinwament mhux bi kritika kostruttiva fil-konfront tal-gvern għaliex dak huwa li wieħed qiegħed jistenna mill-Kamra tar-Rappreżentanti u mir-rappreżentanti li neleġġu aħna stess il-poplu, iżda li qegħdin naraw fil-konfront mhux biss tal-Gvern, iżda li qegħdin naraw ukoll fil-konfront tas-sedja, l-Speaker, il-Kamra tar-Rappreżentanti li kontinwament qiegħed jirċievi dawn l-istess insulti u attakki deplorabbli. Intant, Sinjuri, jiena wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor u mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li segwejtuna fuq l-Istazzjon 1. Aħna minn jum għal jum nżommukom aġġornati mhux biss b'dak li nkun qiegħed nispjega jien jew inkella Nowlin, iżda kontinwament bil-filmati ħalli intom stess tkunu tistgħu taraw dak li nkunu qegħdin nitkellmu dwaru. Mill-ġdid grazzi tal-li segwejtuna għalissa inselmilkom u grazzi.